Kif baqa' ftit għat-tmim ta' din is-sena ħafna jkunu qed jippjanaw u jaraw bliema mod l-aħjar li jilqgħu l-bidu ta' sena ġdida. L-istabilimenti lokali kollha jkunu ilhom jirriklamaw u jippreparaw għal dan il-lejl, kunsidrat minn ħafna bħala litwa l-lejl tas-sena. Ħafna jsostnu li l-għażla ta' fejn wieħed se jiċċelebra issir flimkien mal-familjari u l-ħbieb għax għalkemm huwa veru li l-atmosfera tgħin xorta jibqa' l-fatt li l-kumpanija hija l-qofol ta' kollox. E kif pajjiżi barranin hija popolari ħafna ċ-ċelebrazzjoni tal-massa, jiġifieri fi pjazzetz ewlenin, f'Malta għadhom popolari wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet fil-familji, f'residenzi privati u f'postijiet pubbliċi. F'dawn l-aħħar jiem Net News taqsal in-nies kif beħsibhom iqattaw l-aħħar jum tas-sena u l-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Nagħmel xogħol tal-iskola ħankun qiegħed għandi ħafna assignments. Studio għal low levels. L-aħħar tas-sena suppost għandna niċċelebrawh mal-ħbieb. Ġifieri morda xej sal-belt hekk u dan kull xogħol fil-għaxija. Mbagħad New Year mbagħad tiktaq sa ċelebrazzjoni għax jiena nemmen il-Christmas hija xi ħaġa li tqawdih mal-familja. Dik id-differenza li nagħmel Christmas New Year, Christmas mal-familja mbagħad New Year mal-ħbieb u tiċċelebra eżatt iżgħet isu iktar hemm ħruġ u mbagħad fi New Year tifhem x'wil. Mal-familja forsi naqra ħbieb ukoll l-aħħar tas-sena nilqgħu ftit, forsi nieħdu drink. Nawguraw li dawn il-jiem tal-festi jkunu okkażjoni fejn nies jiltaqgħu flimkien f'atmosfera ta' għaqda u nappellaw bħal dejjem għal prudenza ħalli jkunu evitati inċidenti.